iddiskutejna, ippjanajna u ħadna d-deċiżjonijiet. Fl-aħħar ħadd ta' qabel l-elezzjoni ġenerali l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela wassal messaġġ ta' għaqda. Fir-Relity Malta fl-MFCC ta' qali bil-win bojot u ħomor jispikkaw fost dawk preżenti. Dr. Robert Abela talab lil poplu Malti Wawċi kollu sabiex fis-26 ta' Marzu jagħtih l-ewwel mandat tiegħu ħalli kif għamel fis-sentejn li għaddew ikompli jieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa favur il-Maltin u l-Awċin. Sittijiem oħra, issa se nitlob minant il-poplu Awċi u Malti biex jislifni għall-ewwel darba l-istess fiduċja illi silfuni l-membri tal-Partit Laburista. Dik ta' Diċembru tal-2019 u dik tal-lum huma żewġ kampanji totalment differenti. Immem ħaġa waħda komuni bejniethom, l-għaqda. Meta kien qed isemmi d-deċiżjonijiet kruċjali li ttieħdu fl-aħħar xhur, il-Prim Ministru għamel referenza għal kif il-Gvern amministra l-pandemija b'suċċess u dejjem kellu lan li jipproteġi s-saħħet in-nies u fl-istess ħin l-ekonomija Maltija. U għalhekk il-Prim Ministru qal kif din il-ħidma ta' Gvern Laburista hija xhieda kbira li l-Partit Laburista għandu l-kompetenza li jmexxi l-pajjiż u li dak li qed jipproponi se jwettqu. U għalhekk li nistgħu nħarsu lejn il-futur b'ottimizmu, nkunu l-aktar b'saħħitna meta nkunu maqudin bħala pajjiż. Naħdmu għall-għaqda u ma nħallux min jifridna. Għax aħna pajjiż wieħed flimkien. Dak li għaddejna minnu juri għaliex tistgħu tafdawna fil-futur. Fil-momenti tal-prova u rejna il-kalma, il-kontroll u l-kompetenza. Il-Prim Ministru f'messaġġ ta' serħan il-moħħ semma kif il-Partit Laburista għandu wkoll il-kompetenza li jżomm l-istabbilità fil-pajjiż anke fid-dawl tal-kriżi fl-Ukrajna. Il-mexxej Laburista nnota kif kampanja elettorali ħareġ biċ-ċar kif il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech m'għandux pjan għal Malta u saħaq li minn ma jgħix għal bidla m'għandux ikun fdat bit-tmexxija tal-pajjiż. Il-kalma twaslek biex iżżomm kontroll tas-sitwazzjoni li taħt pressjoni ma totorx. Aw min otor taħt pressjoni ta' 4 ġimgħat kampanja elettorali u aħna pandemija ta' sentej mhux talli motorniex talli ksibna r-riżultati. Ħloqna x-xogħol u ġibna aktar investiment u għalhekk insaqsikom ukoll lesti tafdaw lil min lanqas kontroll tal-partit tiegħu m'għandu, lesti tafdaw lil min f'nofs dan kollu għażel il-logħba tal-partiġjanizmu li nqasmu f'mid-biċċa u għamlu rivolta interna. Intant fid-diskors li għamel quddiem folla sabiħa l-Prim Ministru Robert Abela għal kif il-Partit Laburista fil-ġimgħat li għaddew ressaq il quddiem proposti b'saħħithom sabiex jieħu lil pajjiż għal żmien sabiħ. Għalhekk issa l-għażla hija fidejn il-poplu Malti Wawċi sabiex l-1000 proposta tal-Partit Laburista li kollha jorqtu b'mod pożittiv lill-anzjani, liż-żgħażagħ, lill-ħaddiema, lill-familji u anke lin-negozji jiġu implementati fil-5 snin li ġejjin minn Gvern Laburista ġdid immexxi minn Robert Abela.